Malta dejjem terfa' responsabiltajiet tagħha iżda ma tistax terfa' dak li mhux tagħha. Dan saħħu l-Prim Ministru Joseph Muscat meta f'kollegament telefoniku fuq One Radio tkellem dwar il-kriżi tal-immigrazzjoni li ilha numru ta' ġimgħat tiddomina l-aħbarijiet, da b'mod partikolari dwar il-każijiet tal-Open Arms u tal-Ocean Viking. Malta, il-responsabiltajiet tagħna dejjem erfajnihom mingħajr ma qadna ma nqogħdu li tolbu l-għajnuna ta' ħadd. Dik irrid ngħidha li huwa importanti li ninnotaw aħna nerfgħu ir-responsabiltajiet tagħna u qatt ma morna sa issa li noqogħdu ngħidu lill-Unjoni Ewropea għejnuna għalhekk u jew għejnuna għalhekk. Dak li hu tagħna nerfgħu aħna. Il-Prim Ministru qal li dan il-Gvern iżomm ma' żewġ prinċipji, ir-rispett tal-ħajja magħna u l-interess nazzjonali. Dr. Muscat spjega kif waqt taħdidiet importanti mal-Kummissjoni Ewropea flimkien mal-Ġermanja u Franza, Malta adottat attitudni holistika favur is-soluzzjonijiet. Attitudni li ġiet rikonoxxuta mill-istess Kummissjoni Ewropea flimkien mal-ikbar żewġ pajjiżi Ewropej li jarfu li Malta ma tistax terfa' l-piż ta' dawn iż-żewġ każijiet. Il-Prim Ministru assigura li ħadd minn dawn l-immigranti salvati mhux se jibqa' Malta u li l-pajjiżi Ewropej li kkommettew li jieħdu lil dawn in-nies verament qed joħduhom. Issa niggarantixxi n-nies kollha li dawn il-pajjiżi ppleġġjaw li jieħdu qegħdin jittieħdu. Fil-fatt, tkellem dwar il-ftehim ma' Franza biex minn Malta jittieħdu 150 immigrant f'dak li huwa l-ikbar proċess ta' rilokazzjoni li qatt sar fl-Ewropa. Proċess li huwa xhieda tas-sens komunu tar-rieda tajba li qed jieħu l-Gvern Malti. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar l-ekonomija Maltija u qal li fil-ġimgħat li ġejjin se jitħabbru iktar investimenti li jkabru l-ġid u x-xogħol f'Malta. Riżultati ekonomiċi li huma tajbin ħajkomplu jitjiebu fil-ġimgħat li ġejjin ħajkonna investimenti oħra ħankunu qegħdin inħabbru ġej iktar xogħol, ġej iktar ġid, ġej iktar investiment lejn pajjiżna u ma nixbaqat illi ngħid kemm hemm bżonn li nkomplu insistu fuq dan kollu mhux ħanneħħu saqajna minn fuq il-gass tal-aċċelerazzjoni tar-ritmu ekonomiku. Il-Prim Ministru temm jgħid li b'dan kollu fl-isfond il-Gvern se jkompli jkun parti minn soluzzjonijiet proattivi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.